Għamil ħanqraw issa s-silta li jmiss mill-Priedka fuq il-Muntanja Mattew 6, vers 16 sa 18. Is-suġġett huwa is-sawm. Meta ssumu, tkunux bixra malinkonika bħall-ipokriti għax jisfiguraw wiċċhom ħalli jidhru lin-nies li qed isumu. Tassew ngħidilkom, għandhom il-premju sħiħ tagħhom. Ma int meta ssum, idlek rasek u waħsal wiċċek ħalli ma tidirx lin-nies li qed issum. Iżda biss il-missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara fil-moħħbi se jippremjaku. Amen. Għallitom. Is-sieta smawiet. Kemm naf irrodulek ħajr li inti kkomunikajt magħna kellimtna bil-profeti u l-apostli tiegħek. Fuq kollox kellimtna permezz ta' ibnek Ġesu li huwa l-kelma ħajja tiegħek. Il-kelma li sar laħam u għammar fostna. Grazzi missier tal-li inti ma abbandonajtniex, ma tlaqtniex fil-ħtija u fl-ignoranza tagħna, imma oġbok iż-żerna bid-dawl tal-Vanġelu fuqna, fuq ir-ruħ tagħna. Grazzi missier tal-li inti wkoll tixtieq tgħallimna il-mogħdija tal-ħajja sabiex nimxu fija, sabiex bekk aħna nsebħu lill-ismek. Nitolbuk għalek mulaj biex kif aħna nisimgħu kelmtek imxandra lilna nitolbuk biex tatina qalb miftuħa, tatina dik il-konvinzjoni tal-Ispirtu sabiex dak li nisimgħu narfu napplikawh għalina nfusna fil-waqt li nistqarru l-fallimenti tagħna u nitġebdu l-qudiem sabiex l-ubbidjenza tagħna tkun aktar sinċira, aktar kompluta, aktar konformi mar-rieda eterna tiegħek. U da tolbuh f'ġiebnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Amen. Kważi bil-mistija tal-wiċċ illum se nikkonsidraw suġġett jew dixxilpina Kristjana illi naħseb jiena nonqsu minna l-koll. Għal-inqas jiena naf ħajti kif inhi u ngħid bajb u b'dispjaċir li issa mhuwiex il-prattika tiegħi. Kien hemm żminijiet meta somt, però ħanibdew minn hawnhekk illi rridu nammettu u rridu nkunu sinċir biżżejjed biex fejn qegħdin infallu nibdew minn hemmhekk. U nibdew biex nitolbu maħfra lil Alla illi ħallejna ċertu dixxilpini illi l-Bibbja tirrikmandhom mingħajr ma ħaddimnihom fil-ħajja tagħna. Għaskapitu tal-progress tal-mixja tagħna fi Kristu Ġesu. Ġesu diġà tkellem fuq it-talb, tkellem fuq il-loti tal-karità u dawn xi ftit jew isnagħmluhom, imma naħseb jiena bħala kongregazzjoni, bħala knisja, naħseb qegħdin nonqsu f'din il-dixxilpina illi l-Bibbja tirrikmanda turina l-importanza tagħha u aħna llum il-ġurnata forsi għaliex qegħdin ngħixu f'soċjetà pjuttost affluenti fejn l-ikel insibuh ma' kull kantuniera. U forsi waqajna fit-trappola, waqajna fin-nasba illi ngħixu biex nieklu aktarx billi nieklu biex ngħixu. L-ikel Alla tawulna bħala barka u nieħdu pjaċir anke nikluh il-koll flimkien bħala familji, bħala ħbieb, bħala espressjoni tax-xirka u tal-għena, b'ringrazzjament lill-Alla li provdijulna. Però kif jgħidilna Salamun hemm żmien għal kollox. Hemm żmien biex titħaq, hemm żmien biex tibki, u f'dan il-każ ukoll hemm żmien biex tiekol, imma hemm żmien ukoll biex issum. U naħseb bħala evanġeliċi naħseb dan huwa falliment għalina. Jekk jien għandi żball b'xi mod jew ieħor nixtieqkom turuni li forsi tħallu karta
fuq il-mejda hawnhekk biex turun li għaw fostna l qegħdin isumu regolarment. Ħanibdew minn hawnhekk. Il-liġi talla, l-Bibja tikkmanda sawma waħda fis-sena, fil-jum ta' tpattija dik kienet waħda mill-festi tal-Lut, illum m'għadix issir, però l-Lut dakinhar kienu obbligati li jsumu jaqsu l nfushom bħala sinjal ta' imdiema, meta mbagħad il-Qassis il-Kbir kellu ħafna ċeremonja x'jagħmel anke jidħol fil-qaddis tal-qaddisin bil-dem tal-annimali sagrifikati, però dik il-festa m'għadix issir. Frattant is-sawm huwa rikmandat fil-Bibja. Il-Bibja mhux kmandat, imma rikmandat. U Ġesu jassumi li aħna ħansumu. Infatti jgħidilna u meta assumu, tifhem, ġifieri Ġesu qed jassumi li d-dixxipli tiegħu se jkollhom din id-dixxiplina bħala għajnuna spiritwali għalihom biex attwalment iħaddmuha fil-ħajja tagħhom. Nafu wkoll li sikwit is-sawm kapaċi jiddeġenera, kapaċi jitlef l-iskop tiegħu u jsir ritwal vojt. Minn barra qiegħed issum minn tixtiekol fejn soltu tiekol, però il-qalb mhijiex aġevolata, l-qalb mhijiex qiegħda toqrob lejn Alla. Xi ħaġa li l-Lut fi żmien Eżajja kellu ċanfaru. Għaliex huma kienu qegħdin ishom jilmintaw kontra Alla u jgħidu qegħdin insumu u inti m'tix tagħti każ. Qed tifhem? Fil-ktieb tiegħu Eżajja jgħid dawn in-nies qegħdin jgħidu għalfejn somna jgħidu huma u int ma ħariġtx. Għalfejn akkisna ruħna u int ma ntbaħx. Ara, f'jum is-sawma tagħkom din hija t-tweġiba tagħna. Għalfejn m'nix nagħti każ. Is-sawm tagħkom il għaliex f'jum is-sawma tagħkom intom sibtu l-pjaċir tagħkom u ħqartu il-ħaddiema kollha tagħkom. Jiġifieri kull qegħdin jagħmlu dar ritwal ta' sawm, frattant kien hemm l-inġustizzja soċjali, kien hemm l-isfruttament, kien hemm il-mibeda bejniethom, ovvjament l-iskop tas-sawma ma kienx qiegħed jintaħaq. Anke fi żmien Ġesu il-Fariżej kellhom il-drawwa li jsumu darbtejn fil-ġimgħa. Tiftakru l-istorja li qal Ġesu tal-Pubblikan u l-Fariżew l-itnejn telgħu fit-templu biex jitolbu. U l-Fariżew beda jiftaħar bih innifsu quddiem Alla u beda jgħidlu li jagħti l-għexur mid-dħul tiegħu kollu insum darbtejn fil-ġimgħa. Tifhem? Kien qiegħed il-sawm kien qed jgħoddu bħala xi ħaġa li bija għandu jiftaħar li hija takrettu għalih. Kif tafu Ġesu ma rrikmandax dat tip ta' atteġġjament, infatti il-Pubblikan li sempliċement irrefa laqas biss rid jerfa' jneħ les-sema, ma ħabbat fuq sidru qal o Alla kun ħanin miegħi il-midneb. Ġesu jgħid dak ir-raġel niżel id-dar ġustifikat aktarx mill-ieħor ir-reliġjuż, ġifi kapaċi u fatt li kapaċi ikollna dawn id-dixxiplini reliġjużi, però ma jkunu qegħdin jagħmlulna ebda ġid. Għaliex il-qalba tkun xemm. Alla fuq kollox irid il-qalbna. Alla jrid il-qalbna. Mela, Ġesu hawnhekk qed jgħidilna meta assumu, ġifieri. Bħalma aħna nitolbu regolarment u nagħtu karità wkoll regolarment, tajjeb, is-sawm huwa dejjem kwistjoni tal-qalb. Il-qalb fir-relazzjoni tagħha mal-Alla. Kif qegħdin mexjin mal-Alla, tajjeb? Skont x'talb titlob, skont kemm inti qiegħed tħobb il-proxmu tiegħek lil dawk li huma batuti, tajjeb? Għaliex ma tistax tħobb il-Alla u tkun indifferenti lejn il-proxmu tiegħek. U wkoll is-sawm. Xi ħadd qal li s-sawm huwa talb kontinwu bla kliem. Aħsbu ftit fuqha din. Is-sawm huwa talb kontinwu bla kliem. Anke fil-dispożizzjoni tiegħek meta qed issum qed tesprim dik ix-xenqa, dik il-xewqa ardenti li Alla.
biex toqrob lejh. Ġesu jafżana dwar periklu gravi fis-sawm li għandna ħabta għax qegħdin insumu indoqqu t-trumbetta qudiemna. Jew b'xi mod nagħmluha ovvja li qegħdin insumu. Ġesu iwissina dwar dan, anzi jgħidilna meta ssum idlek rasek u waħsel wiċċek, idher ferħan, mhux tilbes dak il-geddum għax minix niekol illum. Tifhem, anzi jgħidilna d-dinja xi ħaġa privata bejnek u bejn Alla. Illi tagħmilha għal wiċċ in-nies mhijiex aċċettabbli, illi tkun ukoll imposta fuqna lanqas hija aċċettabbli. Nafu l-prattika kattolika li dak li jgħidulu ir-randan għandhom l-obbligu li jew jastenu mill-ikel jew isumu. Għal m'għandniex dil-prattika. It-tweġiba tagħna hija li aħna nsumu skont il-bżonn, imma mbagħad l-isbal tagħna hu li nibqgħu ma nsumux. U hawnhekk illi rridu ħanidu hekk naqbdu l-barr minn qrunu u ngħidu x'se nagħmlu b'dil ħaġa, x'se nagħmlu. Qegħdin nonsu, vera? Qegħdin nonsu. Aktar u aktar meta nibdew naqraw x'kienet il-prattika tal-Knisja bikrija fi żmien l-Apostli. Knisja fl-infanzja tagħha meta kienet għadha kif mamda bl-Ispiritu Santu f'Pentekost, Knisja ferventi, Knisja imħeġġa. X'kienu jagħmlu dawn in-nies, dawn l-aħwa tal-bidu? Għandna diversi każijiet fejn jissemma illi fost affarijiet oħra kienu jsumu. Għandna l-Knisja f'Antjokja pereżempju, fejn jgħidilna illi huma u jagħtu qima lil mulej, kif infatti qegħdin nagħmlu aħna bħalissa matul din il-laqgħa, tajjeb, qegħdin nagħtu qima lil mulej, u jsumu u hawn hija d-differenza allura differenza lampanti bejn iż-żewġ sitwazzjonijiet. Forsi llum aktar rridu ngawdu mill-ġid ta' din-dinja għaliex m'aħniex napprezzaw biżżejjed il-ġid spiritwali, il-barkiet spiritwali li tagħna Alla fi Kristu Ġesu. Jagħtu qima l-mulej u jsumu, imbagħad l-Ispiritu Santu qalilhom ifirdulu l-Barnaba u l-Sawl għax-xogħol li għalih se jaħtilhom. U wara li samu u talbu u qiegħdu dejhom fuqhom batuhom. Appuntu għax kellhom dik il-qrubija mal-Alla li rridu javviċinaw il-Alla u jsiru jafuh aktar, għarfu s-sejħa tal-Ispiritu Santu li jibgħatu żewġ missjonar minn dik il-kongregazzjoni. U allura beda hemmhekk il-xogħol missjonarju ta' Pawlu u Barnaba illi sifru sapportjati minn dik il-Knisja biex ixandru l-Vanġelu lilin minn xtuta. Anke aktar tard meta Pawlu mar biex jaħtar presbiteri mexxejja fil-kongregazzjonijiet ġodda, dil ħaġa qiesha bħala xi ħaġa tant importanti illi ħass li kellu isum qabel ma jieħu deċiżjoni li ħanaħtru lil dak u lil dak u lil dak. Jgħidilna hawnhekk wara li jagħmluhom presbiteri f'kull knisja u talbu bis-sawm erħewlhom f'idej il-mulej li fih kienu għamlu. Talbu bis-sawm. Talbu s-sawm imorru flimkien. Juru s-sinċerità u l-ġenwinità tagħhom meta naqduhom flimkien. Ovvjament il-sawm bit-talb jew għandu diversi skopijiet. Jekk ikollna niġru ġirja mal-Iskrittura, ninnotaw kemm is-sawm jgħinna isaħħaħna biex il-xirka tagħna ma' Alla tkun isħaħ u l-effettività tagħna bħala dixxipli tkun aħjar. L-ewwel nett, is-sawm il-Bibja tħallimna jonora lil Alla. Jonorah fis-sens illi għandek l-individwu tajjeb illi lest illi ma jgawdix il-pjaċiri leġittimi ta' id-dinja, u ċoħe illi tiekol hija xi ħaġa leġittima. Vera? Fatti l-Alla nitolbu ħatina llum
Il-ħobza tagħna kuljum għax għandna bżonn li nieklu. Imma meta twarrab temporanjament dak il-ġid biex tfittex ġid aħjar. U x'inhu dal-ġid aħjar lill-Alla nnifsu. Is-salmista jgħidlu l-ilminanti fis-sema ħliefek u m'hemm ħadd fl-art jew m'hemm ħadd u xejn fl-art li nixtiequ ħliefek. Allura is-sawm juri illi aħna napprezzaw l-Alla u nixtiequ lill-Alla aktar minn kull ħaġa oħra. Għandna il-każ impressjonanti ta' mara illi kellha 84 sena meta fi żmien meta twieled Ġesu. Jisimha Anna illi ma kienx titlaq mit-tempju iżda taqdi l-Alla lejl u nar. Tajdu kif kienet taqdi lejl u nar? Mara akka forsi bil-kemm setet timxi. Maraw il-ġmiel tal-ispiritwalità vera. Kienet taqdi l-Alla lejl u nar bis-sawm u t-talb. Għax aħna ngħidu mara 84 sena kif tista' taqdi l-Alla? Għax biex taqdi l-Alla trid tmur missjonarju jew trid ikollok dik l-enerġija bis-sawm u t-talb. U laqqas kienet titlaq mit-tempju, tant kellha dik il-qalb mogħtija lill-Alla. Għandna din it-tip ta' qalb. Idu noqgħdu attenti kif inwieġbu għaliex l-assenza, n-nuqqas tas-sawm jikxifna. U narġa' ngħid illi llum qed nippriedka lilkom u nippriedka lil nnifsi l-ewwel wieħed. U naħseb għandna lok illum illi nfittxu li nirriformaw ruħna fil-ħaġa. Alla kapaċi jagħtina l-indiema. Kapaċi insiru konxji ta' dan nuqqas u naraw kif nistgħu nilqgħu għalih u ġvera. Mela, l-ewwel ħaġa il-sawm jonora lill-Alla u bih ukoll numiljaw lilna nfusna qudiemu. Għadar boħra forsi ma nsumux għaliex naħsbu li għaddejjin famuż illi prattikament m'għandna xejn, xonqosna, vera? Xonqosna. Imma meta assum li l-Alla qed turih, meta assum kif għandu jkun, l-Alla qed turih illi jien min xejn, mingħajrek ma jien xejn. U allura qed tumilja lilek innifsek quddiem Alla. Għandna l-istorja ta' meta il-Lut, parti żgħira minnhom, kienu se jerġgħu lura lejn Ġerusalemm wara li kienu ilhom 70 sena fl-eżilju. Taħt it-tmexxija ta' wieħed qassis jismu Eżdra. U infatti mill-ktieb tiegħu naqraw propjament hekk. Illi hemmhekk ħdejn ix-xmara Aħawa nidejt sawma. Ħassew il-bżonn issa li sejrin lura d-dar. Vera? Sejrin lura fart twelidhom. Nidejt sawma biex numiljaw ruħna quddiem Alla tagħna biex infittxu minn għandu triq tajba għalina u għat-tfal tagħna u għal kull ma kellna. Biex infittxu gwida minn għandu. Aħna għandna ħabta li naf x'għandi nagħmel, ħadd ma ħajindaħalli. U nazzu rasna kultant bħall-imtaten u nagħmlu fattina. Le, Eżdra ħass il-bżonn illi bis-sawm jumilja ruħha li Alla jikwidhom, imexxihom. Bis-sawm allura nkun nistgħu nesperjenzjaw aktar grazzja mingħand Alla u l-preżenza intima tiegħu. Alla ma jibqax konċett, idea f'moħħna, ma jsir reali. Isir reali. Għal darb'oħra fil-ċanfira illi Iżajja ta' lin-nies ta' żmienu għaliex derilhom illi Alla għandu jismagħhom, Alla għandu jagħti każhom għax qegħdin isumu, allura ma qed isumu ħażin. Sakemm m'hemmx indiema, sakemm intom ħatibqgħu taksu lil ħaddiema tagħkom, ħatibqgħu tisfruttawhom, ħatibqgħu tisirquhom. Però aktar quddiem imbagħad jgħid illi Alla jogħġbu s-sawm jekk aħna nipprattikawh b'indiema. Imbagħad jgħidilhom, imbagħad dawlek ifittx bħas-sebħ
u l-fejqan tiegħek jiġu malajr u s-sewwa tiegħek jimxi quddiemek u l-glorja tal-mulej timxi warajk imbagħad issejjaħ u l-mulej wieġeb iva. Ekku meta l-qalb jamoti għall-Alla imbagħad insejħulu u jweġibna tajat u jgħid hawn jien. Jekk tneħħi l-madmat minn nofsok u l-mett tas-seba' il-mett ta' sibri biex nakkuża l-ħadd ieħor flok ma nara l-fallimenti tiegħi, jekk neħħih dan u l-kliem tad-deni u jekk tagħtilek innifsek il-minu bil-ġuħ u x-xebba rruħ imnikta, jiddi mbagħad id-dawl tiegħek fid-dlam u d-dlam tiegħek ikun bħal nofsinhar u l-mulej jmexxik dejjem u jxabba lil ruħek f'artijiet niexfa, isaħħaħalek għadmek, int tkun bħal ġnien soqqi. Vera? Meta l-qalb hija mogħtija lill-Alla, ovvjament se tesprimi din il-rubbija din ix-xenqa għall Alla bis-sawm. Andrew Murray li kiteb ħafna fuq il-talb u s-sawm u l-devozzjoni personali jgħid hekk. Bit-talb niġġebdu għall-inviżibbli. Vera? Bit-talb l-Alla nitolbuh biex jaħfrilna, nitolbuh biex iberikna, tajb qed niġġebdu għall-inviżibbli, ħwejjeġ reali imma inviżibbli. Bis-sawm inċedu kull ma hu viżibbli u temporanju. Is-sawm jgħinna nesprimu, infandu u nikkonfermaw ir-riżoluzzjoni tagħna li aħna lesti nissagrifikaw kollox imqali nafusna biex niksbu x'qegħdin infittxu għas-saltna tal-Alla. Bis-sawm ukoll nuru illi qegħdin nagħlu għad-dnub. Min minna ma jonqosx f'diversi oqsma u kuljum irridu nersqu l-Alla bl-indiema u bl-isqarrija tal-ħtijiet tagħna. Is-sawm jabbina tajjeb ma' dat-talb għal maħfram li xbih nagħlu għad-dnub u l-fallimenti spiritwali tagħna. Fil-ktieb l-ewwel ktieb ta' Samwel kapitlu 7 u vers 6 jgħidilna hekk ara. Inġemgħu f'misfa u mlew l-ilma u sawbuh fl-art quddiem il-mulej u samu dakinhar. Għamlu sawma dakinhar. U qalu hemm ħtejna lill-mulej. U Samwel għamel ħaq minn Uliet Iżrael f'misfa. Meta samu qal għaliex għarfu li għandhom ħtija quddiem il-mulej. Forsi n-nuqqas li aħna neżaminaw lil nfusna biex naraw fiex ninsabu. Jirriżulta li m'hemmx bżonn insumu għaliex maħniex qegħdin narfu l-ħtijiet tagħna x'vera. Bis-sawm ukoll nesprimu soba għal djufija spiritwali fina nfusna u fil-Knisja. Jekk aħna ta' bil-ħaq disċipli ta' stoffa, mhux biss jien fejn wasalt jien, imma wkoll sħabi, ħuti, fl-istess familja, fl-istess komunità tal-fidi tiegħi, fiex jinsabu. U naħseb jiena kwalunkwe knisja, ma din ma rridx ngħiduha tongue in cheek. Spalli kieku kwalunkwe knisja, m'hemm knisja perfetta. Ma rridx ngħidu hekk. Rridu narfu li iva fostna hemm affarijiet x'nirranġaw, hemm fallimenti illi ma nistgħux nittollerawhom iżjed, hemm fejn nagħmlu progress. U ma nistgħux inserħu, ma nistgħux npoġġu bil-qiegħda u ngħidu b'xi mod jew ieħor li wasalna. Bis-sawm ukoll infittxu l-abbiltà mingħand Alla għal xi inkombenza ġdida, xi task ġdida. Jew biex nerġgħu wkoll naffermaw il-konsegrazzjoni tagħna lill-Alla. Li tasal f'ċertu stadju fejn tinduna li brid tlift l-ewwel ħabba tiegħek, ma dikx li kont. U tixtieq terġa' tikkonsagra lek innifsek lill-Alla. Toffri li jekk innifsek sakrifiċċju ħaj lill-Alla. Is-sawm hemmhekk imur tajjeb. Difatti Ġesu qabel ma beda il-Ministeru Pubbliku tiegħu, immedjatament wara li tagħmel l-Ispiritu Santu x'għamlu? Xeħtu fid-deżert u hemmhekk sam mhux għal ġurnata waħda. Għal 40 jum. U kien imġarrab bix-xitan.
Alla rrid jurih li dan huwa l-maħbub tiegħi, dan huwa s-Salvatur maħtur minni li kapaċi iwetta il-missjoni li jiena tajtu biex jagħmel. Alla mhux qed jitlobna li nsumu 40 jum, imma ċertament li qed jitlobna huwa li aħna nikkonsagraw lil nfusna lejh. U s-sawm huwa evidenza ħanajdu hekk għalina nfusna illi aħna bl-Ingliż ngħidu we mean it. Illi l-fidi tagħna tiswielna. Illi l-mixja tiegħi ma' Kristu hija definittivament differenti minn kif iġibu ruhom il-bqija tan-nies. In-nies ħsiebhom biex jiddevertu, jitbaħardu, għalihom id-divertiment huwa kollox. Il-Kristjan jemmen illi aktar mid-divertiment hemm il-ħidma tal-Alla fina sabiex qaddisna għalih innifsu ġvera. Allora bis-sawm inkunu qegħdin nfittxu wkoll biex noqorbu li Alla u nippersistu fit-talb kontra forzi spiritwali opposti. Nafu li il-ħajja Kristjana biex tgħixha mhijiex faċli. Fija l-isfidi tagħha. Bis-sawm qegħdin nitbattlu mill-pjaċiri għaddiena ta' d-dinja biex infittxu illi Alla iseddaqna, iqawwina, jikkonfermana fl-ispirtu tiegħu. Joel 2, il-profeta Joel jgħidilna illi għalhekk issa wkoll jgħid il-mulej. Issa wkoll, ġifieri avolja n-nies kienu tbedu minnu. Ma issa wkoll duru lejja b'qalbkom kollha u bis-sawm, bil-biki u bit-tinwieħ u ċartu qalbkom u mhux ħwejjiġkom. Għal darb'oħra l-idea li tagħmlux, tipprattikawx ir-reliġjożità tagħkom quddiem in-nies. Ja ħasra. ċartu qalbkom u mhux ħwejjiġkom, duru lejn il-mulej Alla tagħkom, għax twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jagħdok u mimli tjieba u jisob biha dan il-jibgħat. Alla qed jistedna imqar issa biex narfu n-nuqqas tagħna u iva nirriformaw ruħna. Bis-sawm ovvjament nesprimu l-indiema tagħna u hekk nittamaw li Alla jibdel l-intenzjoni ddikjarati tiegħu ta' ġudizzju. Alla huwa paċenzjuż ta' sabar li ma bħalu, però qiegħed isejħilna biex aħna induru lejh. Bis-sawm ukoll Alla permezz tagħna jeħles anke lil ħaddieħor mill-jasar, mill-ħażen, mill-vizzju. Biex nerġa' naqralkom mill-pasta famuż ta' Iżajja jgħidilhom illi huwa sawm bħal dan li jien għażilt jum biex wieħed jakkes lilu nnifsu? Is-sawm għal wiċċ in-nies? Le jgħidilhom mhux dan is-sawm li jien għażilt li dħol l-irbit tal-ħażen. Hemmu. Sawm ġenwin hija meta inti konċernat ukoll għal ħaddieħor, għall avvant spiritwali tiegħu, tqatta l-irbit tal-madmad, titlaq il-maħqurin kielsa, tkisser kull madmad. Mhux li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u tdaħħal f'darek il-fqajrin bla saqaf u meta tara l-arwin tlibsu u minn qaribek ma tinħebiex. Meta aħna jimpurtana minn ħaddieħor u dak huwa l-ikbar kmandament, ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek, ma tistax ma ssumx. Allora, hawnhekk ukoll ngħidu li forsi l-fidi tagħna hija pjuttost artifiċjali. U hemm bżonn nuru bid-der quddiem Alla illi aħna ma rridux nibqgħu hekk. Illi aħna rridu illi ta' bilħaq inkunu ta' melħ u ta' dawl għal ħaddieħor. Biex nikkonkludu, Sidna Ġesu, id-dixxipli tiegħu li kellu miegħu, tajjeb, fi żmien ma kinux isumu. U l-Fariżej darba ċanfruh qalulu id-dixxipli ta' Ġwann il-Battista jsumu. U id-dixxipli tal-Fariżej jsumu, imma d-dixxipli tiegħek ma jsumux, ta' x'taħwitu qalu.
Pero Ġesu iġibhom qal, jaw jistgħu jixeru l-attendenti tal-arus. Ġesu qed ipenġi nifsu bħala l-arus li għandu l-ħbieb jew l-attendenti miegħu. Dment li hu magħhom l-arus ma jistgħux. Il-tieġ huwa okkażjoni ta' ferħ, mhux ta' niked. Imma jkompli jgħidilhom, għad jiġu l-jiem meta l-arus jitteħdilhom u imbagħad isumu. U iva, l-arus itteħdilna, aħna nafu li Ġesu wara li xoxta mill-mewt tella lura fis-smawiet. Minn fejn għandu jerġa' jiġi. Issa di l-kwistjoni kollha. Kemm nixtiequh jerġa' jiġi Ġesu? Ilna nistudjaw l-Apokalissi issa għal ħafna u ħafna xhur u profezija u x'se jiġri meta jiġi Ġesu u l-avvenimenti u qegħdin nippruvaw nifmu l-iskrittura xi tgħid dwar dak il-jum. Imma kemm verament nixtiequh dak il-jum. Meta Ġesu jidher fis-sema mal-anġli setana tiegħu. Għax Ġesu jgħid illi imma għad jiġu l-jiem meta l-arus jitteħdilhom u mbagħad isumu. Għaliex? Għax nkun qegħdin nimmissjaw lis-Salvatur tagħna. Jekk aħna ngħidu li jien għandi relazzjoni personali ma' Ġesu Kristu. U Ġesu Kristu huwa msiefer. Minix narah, imma nixtieq narah u nixtieq niltaqa' miegħu, nixtieq narah wiċċ imwiċċ. Kemm verament? John Piper, il-pastor Amerikan, jgħid l-assenza tas-sawm hija l-miżura tal-kuntentizza tagħna bl-assenza ta' Kristu. Fi kliem ieħor, qed jgħidilna illi jekk ma nsumux ifisser li aħna kuntenti illi Kristu għadu ma ġiex. Imma jekk nixtiequh li jiġi, kif infatti nitolbu ħatiġi saltnatek, meta ħaniġi saltnatek ġifieri ejja mulej Ġesu, maranatha, jekk ta' bil-ħada talbu ġenwin, bil-fors iridu nsumu. Għax allura mbagħad qegħdin ngħidu illi Kristu l-arus tagħna, il-maħbub tagħna qed nimmissjawh u nixtiequ illi narawh u nkunu fil-preżenza tiegħu tul l-eternità kollha. L-aħwa aħsbu dal-affarijiet jien ukoll se naħseb fuqhom u hemm bżonn nagħmlu daqsxejn evalwazzjoni ta' nafusna fuq dan il-qasam il għaliex ma nistgħux nimmissjaw mezz ta' grazzja l-Alla tagħna għall-għajnuna tagħna, għall-avvanz tagħna. U forsi nkun nistgħu nerġgħu naqalgħu il-suġġett u naraw kif nistgħu bl-għajnuna tagħna navvanzaw aktar quddiem.